Id-disċiplu huwa dak li jitgħallem mingħand l-imgħallem tiegħu u joqgħod fuq it-tagħlim tiegħu. F'dan is-sens il-kelma disċiplu bil-Grieg matethes tissemma ħafna drabi fit-Testament il-Ġdid b'riferenza għad-disċipli ta' Ġesu jew ta' xi ħadd ieħor. Fit-Testament il-Qadim imbagħad ftit li xejn insibu din il-kelma. Iżajja kapitlu 8 vers 16 isemmi id-disċipli tiegħu bil-ludi l-immudaj. Eliżew hu ppreżentat bħala disċiplu ta' Elija fl-ewwel ktieb ta' Slaten kapitlu 19. Hekk setgħu kienu wkoll uliet il-profeti li jissemmew fit-tieni ktieb ta' Slaten kapitlu 2 u uliet l-orrif fil-Proverbi kapitlu 1 vers 8 u vers 10. Aktar tard fil-letteratura rabbinika, mhux fit-Testament il-Qadim, jissemmew id-disċipli tar-rabbin bil-ludi tal-Mid. Fit-Testament il-Ġdid barra minn każijiet rari bħad-disċipli ta' Ġwanni f'Mark kapitlu 2 vers 18, jew Ġwanni kapitlu 1 vers 35, jew id-disċipli tal-Fariżej f'Mattew kapitlu 22 vers 16, u wkoll id-disċipli ta' Pawlu. Id-disċipli huma dawk li marru wara Ġesu u għadu għat-tagħlim tiegħu sew f'ħajtu kif juruna l-Evanġeli u sew wara mewtu kif naqraw fl-Atti tal-Apostli. Fl-Evanġeli l-ewwel li jissejħu disċipli huma dawk kollha li kienu jmorru wara Ġesu biex jisimgħuh. Minnhom Ġesu għażel it-tnax li sejħilhom apostli. Dawn baqgħu jissejħu wkoll disċipli u saru l-ewlenin fost id-disċipli l-oħra. Fir-raba' Evanġelju dak ta' San Ġwan, id-disċipli ġieli huma it-tnax jew xi wħud minnhom u ġieli huma dawk li jemmnu f'Ġesu. Fl-Atti tal-Apostli mill-kapitlu 6 l quddiem dawk kollha li huma fil-komunità tal-Knisja huma d-disċipli ta' Ġesu. Dan juri li sa mill-bidu tal-Knisja mhux biss it-tnax u dawk li f'ħajjithom kienu semgħu lil Ġesu kienu meqjusin bħala disċipli tiegħu, imma wkoll dawk li jemmnu fih minħabba x-xhieda tagħhom. L-Evanġeli juruna x'kondizzjonijiet jeħtieġ wieħed ikollu biex ikun disċiplu ta' Ġesu Kristu. Ewwel is-sejħa li tiġi min-naħa ta' Ġesu innifsu. Ejja warajja jgħid Ġesu. L-inizjattiva tiġi minnu. It-tieni it-tweġiba bl-aċċettazzjoni ġeneruża taċ-ċaħdiet qiebsa li ġġib magħha. U t-tielet il-mixja waraj fit-triq tas-salib li twassal ukoll għall-glorja miegħu. Id-disċiplu ta' Ġesu ta' Nażaret mhuwiex bħal dawk tar-rabbini tal-Lut jew ta' malmin oħra tal-art li jisimgħu bis-tagħlim tagħhom u jaċċettaw jekk jogħġobhom. Id-disċiplu ta' Ġesu jemmen fih l-ewwel u jintrabat miegħu bl-imħabba. Imbagħad u għalhekk joqgħod bil-qalb għall-kliem kollu tiegħu u jimxi fuq il-ħajja tiegħu.